Fit-tmiem il-ġimgħa se jittella l-Art Puppet Festival għat-tieni sena konsekuttiva fil-Pjazza ta' Żjara tal-Madonna f'din il-lokalità. Dan il-festival joffri esperjenza unika mżewqa b'varjetà ta' wirijiet u attivitajiet minn pupi kbar, marjonetti tradizzjonali u workshops għal familji li jagħtu ħajja lil stejjer affaxxinanti. Il-festival se jilqa' artisti ta' talent minn Malta u anke minn barra biex tinħoloq esperjenza kulturali rikka li tappella għal persuni ta' kull età. Minn barra hekk waħda mill-attrazzjonijiet ewlenin ta' din l-edizzjoni hi żgugina ġgant ta' 6 metri li jagħti l-ħajja mill-ġdid lill-leġenda ta' San Dimitri tal-Arb. Il-pupu mbena kompletament minn idejn artisti mastrudaxxi u volontira u ċinu Maltin li bidru leġenda uċija fikona magħmula mill-komunità. Għall-istess festival inħolqot ukoll Fatima, pupa ta' 4 metri bħala ġieħ u solidarjetà mal-ommijiet madwar id-dinja li tilfu lil uliedhom b'mod partikolari dawk f'każa. Il-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri nnota l-novità ta' dan il-festival illi se jkun qed jiftaħ il-kalendarju għal aktar attivitajiet xitwin. Festival partikolari, festival innovattiv ukoll li m'għandix dubju li ser jkun qed jattira mhux biss il-lawċin iżda wkoll Maltin u anke barranin. Festival li ser ikun ukoll forsi jagħti l-bidu issa għal staġun aktar xitwi biex ngħidu hekk għal daqstan se nkomplu naħdmu sabiex nibqgħu ntellu programmi innovattivi, programmi kulturali tul dan il-perjodu li ġej sabiex fl-aħħar mill-aħħar mhux biss nagħmlu minn din il-gżira għawdex ta' kull staġun, iżda aktar minn hekk ukoll nibqgħu nagħtu spettaklu. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll is-Sindku tal-Arb David Apap u d-Direttur Artistiku u Organizzatur Jean Paul Mifsud li ringrazzjaw lill-Ministeru tal-Għajnuna biex din l-attività tkun tista' tittella'.